kellimna l-ħum jiskniet. Il-kelma tijak tkun jiddawl jikaċċid l-amin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum it-22 ta' Ottubru il-kalendarju Kattoliku jġib il-festa ta' Qaddejs li l-kol kemm aħna nafuh żgur. San Giovanni Paolo II, il-Papa San Giovanni Paolo II. Karol Giuseppe Wojtyla twieled fil-belt ta' Wodowice fil-Polonja fis-sena 1920. Wara li ġie ordnat saċerdot u temm l-istudji teoloġiċi fil-belt ta' Ruma, reġa' lura f'pajjiżu fejn wettaq diversi ħidmiet pastorali u akkademiċi. Wara żmien bħala isqof awżiljarju ta' Krakovja fis-sena 1964 ġie maħtur arċisqof u ħasem fil-Konċilju Ekumeniku Vatikan II. Ġielet Papa bħallum u ħa l-isem ta' Giovanni Paolo II. B'ħerqa pastorali apostolika ħadem bla edha speċjalment fl-oqsma tal-familja, taż-żgħażagħ u tal-morda. Il-wirt kbir li ħalla lill-Knisja jinkludi fost ħafna oħrajn il-maġisteru tiegħu jew it-tagħlim tiegħu, prinċipalment fil-promulgazzjoni tal-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika u l-Kodiċi tal-Liġi Kanonika, kemm għall-Knisja Latina kif ukoll għall-Knisja Orjentali. Strieħ fil-Mulej fil-Belt tal-Vatikan f'Ruma fit-2 ta' April tas-sena 2005 u l-fġili tat-tieni ħadd tal-Għid jew ħadd il-ħniena divina li tant kien devot lejja din id-devozzjoni. Nitolbu l-interċessjoni ta' dan il-Papa kbir li żgur ħalla il-marka tiegħu mhux biss fuq il-Knisja ma fuq l-istorja ta' żmienna. Nitolbu bl-interċessjoni tiegħu biex il-Mulej jibbierek il-Knisja fid-dinja kollha u anqal ħafna rajja għad-disejn li jħeġġulna qalbna u jmexxuna biex nimxu bil-verità wara Ġesu. Ejjew fi skit ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lill-Mulej għal ħtijietna kollha. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti qed lill-Papa San Giovanni Paolo II fuq il-poplu kollu tiegħek biex jagħmillu l-ġejt bil-kelma u l-eżempju, bit-talb tiegħu ħares lir-rajja tal-Knisja u l-merħliet tiegħek li jafdajt f'idejhom u mexxihom fit-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħuna ċensu Vella. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżiż, naf li it-tajjeb ma jammarx fija, iġifieri f'ġismi. Ir-rieda tajba qiegħda hemm fija, imma li nagħmel it-tajjeb mhux hemm. Minix nagħmel it-tajjeb li rrid, imma qiegħed nagħmel il-ħażin li ma rridx. Jekk jien nagħmel sewwa sew dak li ma rridx, mhux jien mela qiegħed nagħmlu, iżda id-dnub li hemm jammar fija. Inħoss din il-liġi ġewwa fija, meta rrid nagħmel it-tajjeb ifeċċ qudiemi il-ħażin.
Skont il-bniedem ta' ġewwa toġobni il-liġi ta' Alla, iżda nilmaħ fil-membri ta' ġismi liġi oħra titqabad kontra il-liġi ta' moħħi u tjassarni taħt il-liġi ta' dnub li hemm ġo ġismi. Imsejken bniedem li jien, min se jeħlisni minn dan il-ġisem tal-mewt? Nizzaħar lill-Alla permezz ta' Ġesu Kristu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Fema tajba u werf allimni għax jien nemmen fil-kmandamenti tiegħek. Twajjeb int u l-ġid tagħmel, allimni il-kmandamenti tiegħek. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Tkun it-tiba tiegħek il-faraġġ tiegħi, skont il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek. Tiġi fuq it-tjubitek biex ikolli l-ħajja għax il-liġi tiegħek hi l-għaxqa tiegħi. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Ma ninsaqat il-proċetti tiegħek għax bihom int tatini il-ħajja. Tiegħek jien, salvani jien nfittex il-proċetti tiegħek. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Infaħrek missir sit is-sema u l-art, għax in dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: meta taraw sħaba tiela mill-punent, malar tgħidu li tkun ġejja x-xita u hekk jiġri. U meta jonfoħ ir-riħ isfel, tgħidu li sħana se tagħmel u tagħmel tassew. U ċuħ boħra, tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll. Mela żmien ta' issa, kif ma tafux tfissruh? U għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa? Jekk xi ħadd ikun se jtellek il-qorti, intu sejjer miegħu quddiem il-maġistrat, ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkunu għadkom fit-triq li ma jmux ikkaxkrek quddiem l-imħallef u l-imħallef jagħtik fidejn l-eżekutur tas-sentenza u dan imbagħad jitfek il-ħabs. Għax kif ngħidlek jien ma taħroġx minn hemm ġew qabel ma tkun ħallast sal-inqas ħabba. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biet, naqsam magħkom ħsieb qasir joġobkom eżis ħuti. Hekk laqatni ħafna dal-għodu eżis ħuti naħseb tajtu każ intom l-ewwel qari kemm hu qawwi u sabiħ San Pawl li qed jgħidilna bdil-ġlieda li hemm ġo fih u x'hekk. Naf li jittajjeb ma jammarx fija jgħidilna San Pawl ta' jiġifieri f'ġismi, ir-rieda tajba qiegħda hemm fija imma li nagħmel it-tajjeb mhux hemm. Minix nagħmel it-tajjeb li rrejt qed jgħid, ma qiegħed nagħmel il-ħażejn li ma rrejtx. U x'kull wieħed minna kultant inħossuna l-istess. U mbagħad ikompli l-isfel. Min se jeħlisni minn dal-ġisem tal-mewt jew tad-dnub? Niżżikħar lill-Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Eżis tħuti, il-fiduċja tagħna mhijiex fina nfusna. Aħna nibqgħu aħna u nibqgħu bnedmin dgħajfa, bnedmin li niżbaljaw, u allura bnedmin li qatt m'għandhom jiġġudikaw u jippuntaw subajhom lejn ħadd għax jiftakru huma wkoll dgħajfin u miżeri. Eżis ħuti kemm importanti din, kemm hija attitudni negattiva ta' min jaħseb li forsi wasal min jaf fejn u jinsa li fil-ġewwieni tiegħu bniedem miżeru, bniedem ta' dnub, bniedem dgħajjef li m'għalikx kien żiffa tar-rieħ jiġġarraf.
Eżis ħutej u nitolbuh bil-qalb il-mulej illum jagħtina dan l-ispiritu ta' umiltà vera. Spiritu ta' umiltà li tfisser rikonoxxenza tal-verità ta' min aħna. Rikonoxxenza tal-verità li aħna midin bejn. U jekk aħna onesti jekk dik il-parabola tant sabiħa li qalinna darba Ġesu tal-Fariżew u l-Pubblikan li marru tnejn fit-tempju wieħed tara fuq quddiem jiftaħar giddieb għax naħseb jien kellu dnubiet daqs ħadd ieħor jew iżjed u li ieħor fuq wara sinċier il-Pubblikan mulej jkollok ħnina minni jiena midneb. U din għandha tkun l-attitudni li bija nersqu lejn il-mulej Eżis ħuti. U fl-Evanġelju tal-lum Ġesu qalinna raftu tarfu is-semgħa u l-art is-sinjali ta' da' żmien ma raftux xiġifieri x'inhu s-sinjal ta' da' żmien? Iż-żmien tal-Messija, żmien ta' Ġesu. Iż-żmien li qed jistedinna npoġġu l-fiduċja tagħna kollha fih. Iż-żmien li jurina li Ġesu huwa l-ġebla tax-xewka tal-umanità. Iż-żmien jurina li meta nwarbu lil Ġesu ħarsu lejn is-soċjetà ta' madwarna. Meta nwarbu lil Ġesu dak li jgħidilna Ġesu, sfortunatament dak li huwa abjad nibdew ngħidulu iswed u dak li iswed nibdew ngħidulu abjad. Nibdew nsiru għedewwa ta' xulxejn. Nibdew nsiru għedewwa tagħna nfusna. Il-paċi titlaq minn qalbna. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum. Jatina grazzi nibdew minna, mhux niġġudikaw nikkundannaw. Nibdew minna nfusna nażlu lil Ġesu bis-serjetà. In-nisrani ma jistax jirraġuna għax kulħadd jagħmel hekk. Iva jekk kulħadd jagħmel hekk jiena ħanażel lil Ġesu. In-nisrani ma jistax jirraġuna u jgħid għaliex jien għandu jirraġuna għax mhux jien. Ejjew nitolbuh bil-qalb lil Ġesu li jagħtina grazzja biex fuq il-passi u fuq l-eżempju tal-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni li tant ħadem sal-aħħar nifs ta' ħajtu biex iwassal lil Ġesu. Aħna wkoll fid-dinja żgħira tagħna nagħmlu l-istess. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Ħuti Jesis nitolbu llum bil-ħerqa lir-raj u l-assis ta' ruħ ħalli jagħti widena t-talb li tagħna u jibqa' jieħu ħsiebna jħarisna jwassalna l-koll għal merat ta' dejjem. Tħalli qatt mulej il-Knisja tiegħek nieqsa minn sabiħ ta' rajja li bħal Papa San Ġwanni Pawlu t-tieni bil-għerf u l-qdusija tagħhom imexxu bla għeda l-poplu tiegħek fit-triq tas-salvazzjoni nitolbu. Ibgħat fost il-ġnus kollha tad-dinja nies qalbjena biex bil-kliem u bl-emejl ixxandru fosthom il-bxara tajba tal-għana bla qies ta' Kristu nitolbu. Ftakar fil-qaddej tiegħek kuna ċensu u f'dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sliem tiegħek ilqaħħom fil-glorja ta' dejjem mal-qaddisin u l-anġli tiegħek nitolbu. Sejjaħ lura fih dan il-poplu tiegħek lil dawk kollha li tbedu mit-triq it-tajba biex ma jġarbux it-telfien ta' dejjem nitolbu. Għati li ilna li qegħdin nifirħu llum bil-ġeħmoti lil Papa San Ġwanni Pawlu t-tieni il-grazzja li nuru b'għemielna il-fida li nisqarru bil-kliem nitolbu. Nitolbu l-mulej jagħtina x-xita li jartna tant teħtieġ jeħlisna mill-pandemija Eżis ħuti. Nixtieq nitlob għal dawk il-ħafna li huma maqudin magħna spiritwalment permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Nixtieq nitlob biex dawk li jistgħu jieħdu sehem fiżikament fil-quddiesa fil-knejjes tagħna ma jibżewx imorru lura, ma dawk li ma jistgħux iħossu li l-għaqda tagħhom magħna hija ta' valur kbir quddiem Alla. Ejjew flimkien ma' quddiem ma' ħafna anzjani u morda u persuni oħra li bħalissa jħossu l-bżonn tat-talb nafdaw f'idejnhomna Marija t-talba tagħna biex tressaqaj quddiem Ġesu bina. Fi ftit mumenti ta' skiet nofru t-talba tagħna. U raj ta' dejjem għati widena t-talb tagħna
u tċaħħadna qatt mill-għajnuna tal-qaddisin tiegħek biex narfu dejjem iżjed lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fit-tifkira tal-Papa San Giovanni Pawlu T-tieni b'qalbna qawwija li bit-talb tiegħu neħilsu minn kull deni issa u għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej, missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa tal-Papa San Giovanni Pawlu T-tieni, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom wal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna ċensu Vella. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazza u Alla Wom tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha llum niftakru mod speċjali fil-Papa San Ġwanni Pawlu T-tieni li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek jassaltna. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem f'idej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
qalbkom bera għal-Kristu huwa jaraf x'imġewwa Iftu qalbkom mingħajr biża' fittex il-qalbu mill-Kristu. Ejjew ngħidulu grazzi bil-qalb il-mulej għal din l-Ewkaristija nqmu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, it-qarbina li għamilna, iż-żomm ħajfina dak in-nar ta' mħabba li bih tħeġġeġ il-Papa San Giovanni Pawlu T-tieni biex ingħata bla eda għal-ġejt tal-Knisja tiegħek bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Kuljum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna ta' Pinu, tagħna l-Maltijin, hawn f'darek ġejna aħna għax inti tilqana. Madonna ta' Pinu, quddiemek ħerqana, ġejna aħna nitolbu biex tfik